Minkejja li l-kumpanija TRC ma daħlitx solt, id-diretturi tagħha ħallsu lilhom infushom $1,700,000 f'dawk imsejħa director fees, dan bejn l-2012 u l-2013. Żvela dan il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona li fil-Parlament fisser kif kienu biss id-direttur appuntat mill-Malta Enterprise u ta' kumpanija oħra li ma ħadux dan il-ħlas. Chris Cardona irrefera l każ tal-kumpanija TRC li ngħatat $10 miljun mill-Gvern Nazzjonalista meta kienu diskussi l-estimi finanzjarji tal-Ministeru tal-Ekonomija. Fakkar kif din il-kumpanija ingħatat l-għajnuna minkejja li r-rapport ta' due diligence kien wera bl-aktar moċċar li nies wara din il-kumpanija kellhom x'jaħbu u li ma kienx hemm alternattiva ħlief li tassumi li setgħu kienu involuti f'attività kriminali. Il-Ministru Cardona qal li b'dawn il-flus il-Malta Enterprise kienet tirdoppja l-ammont ta' għajnuna finanzjarja li tagħti lill-istudenti biex ikomplu jitħarġu taħt l-iskema Get Qualified għal 3 snin sħaħ. Qal ukoll li b'$10 miljun il-Malta Enterprise kienet tgħin lill-kumpaniji billi għal sena tħallas salarju ta' €20,000 lil 500 persuna. Il-Ministru qal li dwar il-każ TRC hemm responsabbiltà politika x'tinġar. Żied li l-kap tal-Oppożizzjoni qabel ikompli jippridka dwar l-onestà u trasparenza irid jgħid min se jkun qed jassumi responsabbiltà ta' dan l-iskandlu mill-partit tiegħu. L-eks Ministru Tonio Fenek ħareġ jiddefendi dan il-każ, iżda l-Ministru qal li jissuspetta li ma kienx infurmat sew dwar dan il-proġett li ma tantx kien deal tajjeb għat-taxpayer Malti. Intant is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera qal li l-Gvern u l-kumpanija tat-teknoloġija Huawei ftehmu dwar 3 oqsma ewlenin: il-loġistika, it-teknoloġija u l-5G. Spjega kif bħalissa delegazzjoni mill-kumpanija qed ikollha taħdidiet mal-Gvern u fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jitħabbru żviluppi f'dawn l-oqsma. Herrera irrefera wkoll għal fatt li figuri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li din is-sena s-settur tas-servizzi finanzjarji kiber bi kważi €7 biljun. Huwa qal li r-riżultati miksuba sa issa f'dan il-qasam isaħħu l-pożizzjoni ta' Malta bħala ċentru finanzjarju internazzjonali.